Ħaddingli għall-ewwel darba ittellaw sensiela ta' kunċertini fuq l-Irdum li jġibu l-isem Kunċertini Labex. Parzjalment iffinanzjat minn aġenzija żgħażagħ, l-għan tal-proġett hu li l-istudenti tal-istrumenti tar-ram jitalmu jdoqqu f'ambjenti u budjenzi differenti. L-istrumenti li jdoqqu l-istudenti ivarjaw minn flawt sa kurunetta. Norbert Mintoff, l-allim tar-ram fl-Għaqda Mużikali Santa Marija Dingli, qal li tradizzjonalment l-istudenti jmorru mill-klassi dirett tal-malbanda l-kbira. Wara x-xewqa li jkun hemm tarġa biex l-istudenti jingħaqdu fi grupp żgħir u jdoqqu fuq livell ogħla qabel ma jdoqqu ma' mużiċisti ta' esperjenza. Rajt sunset sabiħ mill-każin u ħsibt li min jaf li kieku bħala Ħaddingli raħażaj nużaw waħda mill-ikbar riżorsi li għandna li huwa ambjent kalm u anke majestus li huma l-cliffs. Tgħid naddatta mużika għal dawn l-istrumenti, għal cohort żgħir ta' allievi u bekk qegħdin indoqquhom jisu daqs nofsija 3 kwarti fuq il-cliffs bħalissa qed indoqquhom ħdej il-Kappella tal-Maddalena. Waqt li tkun niżla x-xemx, pereżempju Aaron G-string, affarijiet ħfief. Is-segretarju tal-Għaqda, Owen Zammit, spjega li bil-fondi li nkisbu inxtara tagħmir u mużika li jagħmilha aktar faċli għall-Għaqda biex torganizza avvenimenti bħal dawn. Però l-ħsib tagħna huwa li għall-futur inkun nistgħu nagħmlu kollaborazzjonijiet ma' qdiet oħra mużikali li għandhom l-allievi u nkunu nistgħu nagħmlu tip ta' partnership speċi li aħna mmorru ndoqqu hemmhekk huma jiġu Ħaddingli u jkollna dat tip ta' networking li nistgħu ngħidulu hekk bejn anke l-allievi tagħna tal-gażin tagħna u gażini oħrajn. L-aħħar prestazzjoni ta' Kunċertini Labex se ssir illejla quddiem il-Kappella tal-Maddalena fuq l-Irdum ta' Ħaddingli.